Go music, go music. الشمس تطلع لكلħadd għal-fqiru għas-Sinjur li mfarraġ u li disprat. Ix-xemx titla' l-kulħadd żagħżugħ anzjan ħaddiem u anke il-kbarat. Ix-xemx titla' l-kulħadd setar misħan għaddew jittaffi il-weġġat. Ix-xemx titla' l-kulħadd jekk ma rnexxix il-pjan taqtali qalbek qatt. Jekk qed tħossok waħdek jew mitluf, dak kollu li tippjana mal-ħin isirlek suf. M'intix qed tara tama, ma tafx x'inhu l-kaġun. Ftakar li t-tiġrija tispiċċa mal-barkun u meta tfittex spalla tiegħi hawn għalik inħaffiflek mit-toqol u ninkoraġġik. Ix-xemx titla' kulħadd għal-fqiru għas-Sinjur li mfarraġ u li disprat. Ix-xemx titla' kulħadd żagħżugħ anzjan ħaddiem u anke il-kbarat. Ix-xemx titla' kulħadd setar misħan għaddew jittaffi il-weġġat. Ix-xemx titla' kulħadd jekk ma rnexxix il-pjan taqtali qalbek qatt. Meta t-toqol ta' dinja jinsab fuq dirajk, jiena hawn ma' ġembek inkun mhux warajk. F'mument li tinkwieta li jaf ma jasax, ara dak li rnexxa u forsi ma basarx. M'intix l-ewwel wieħed li tinsab mitluf, m'intix l-aħħar wieħed fuq dik jiena żgur. Jekk qed tara kollox gris, natik il-kulur, ħampinġu futur bl-isbaħ il-wien, fejn insibu ħajt niftħu l-bibien, dan nagħmluh it-tnejn flimkien. Ix-xemx titla' kulħadd għal-fqiru għas-Sinjur li mfarraġ u li disprat. Ix-xemx titla' kulħadd żagħżugħ anzjan ħaddiem u anke il-kbarat. Ix-xemx titla' kulħadd setar misħan għaddew jittaffi il-weġġat. Ix-xemx titla' kulħadd jekk ma rnexxix il-pjan taqtali qalbek qatt. Sinjuri, ċabċipa kbira l-kontestanti kollha ta' Miss World u Mr. World 2023. ċabċipa kbira l-ġurija. U ċabċipa kbira, sinjuri il-prezentaturi tagħna, Kid Demikoli u Sara. U fl-aħħar iżda żgur mhux l-inqas l-organizzaturi Claudia Calleja u Sur Rossi! Privileġġ tiegħi da. ċabċipa kbira. Kert Calleja li jingħaqad magħna għal din l-aħħar parti l-qofol ta' din il-lejla sabiħa li kellna flimkien.